Kważi xarejn wara qtil doppju tal-ewwel tas-sena f'Taslima, it-tlieta filgħaxija saret inkjesta oħra fil-post, ordnata mill-Maġistrat Edwina Grima. One News huwa informati li l-inkjesta saret wara li fil-jiem li għaddew waslu lura Malta ir-riżultati tostikoloġiċi u kampjuni oħrajn illi jittieħdu għall-eżamijiet forensiċi fosthom anke tad-DNA f'laboratorju fl-Ingilterra. Nifhmu li wara li r-rapport ta' dawn l-eżamijiet ingħataw lill-Maġistrat Grima jidher li ma kienx konvinta għal kollox mill-eżitu tal-investigazzjonijiet u għaldaqstant ordnat din l-inkjesta. Kienu għal-ħabta ta' 7:15 filgħaxija x'kien fuq il-post waslet il-Maġistrat flimkien mal-investigaturi. Min tarifi li kiseb One News minn fuq il-post stajna ninnotaw l-uffiċjali tax-xena tar-rejad deħlin fil-blok tal-appartamenti Falcon House li jinsab fit-triq il-kbira b'apparat tal-ultraviolet. Nifhmu li sar eżami bir-reqqa ta' kull rokna tal-appartament għal kull evidenza li jista' jkun hemm. Fit-2 ta' frar li għadda l-espert tal-qorti it-tabib forensiku Mario Sherry mar l-Ingilterra fejn ħamijaw diversi kampjuni illi kienu elevati minn fuq ix-xena tar-rejat fejn inqatlu Duncan Zammit ta' 32 sena u Nicholas Ġiera ta' 27 sena, it-tnejn minn Taslima. L-esperti forensiċi u l-investigaturi qegħdin jittamaw li bl-inkjesta li saret it-tlieta jintefa' dawl ġdid fuq il-każ li sallum għadu mdawwar misteri kbar. Dan iqtil seħħ fil-penthouse li hija residenza ta' Duncan Zammit u martu Claire Zammit Xwiereb. Għall-ewwel il-Pulizija żammet silenzju għas-salut dwar il-każ u kien biss 3 ġimgħat wara l-qtil illi l-Pulizija sejħu konferenza tal-aħbarijiet fejn intqal illi ma waslu imkien dwar seta' kien il-mottiv u għalhekk appellaw għall-għajnuna tal-pubbliku.